Inawgurata uffiċjalment ix-xorta modernizzar fuq l-akbar lanċa tal-Forzi Armati ta' Malta b'investiment ta' 6 miljun euro u nofs. Is-Segretarju Parlamentari Aron Farrugia qal li dan il-proġett ta' ħajja ġdida lil-lanċa P61 permezz ta' diversi xogħlijiet fosthom il-bdil tal-magna. Dottor Farrugia qal li l-lanċa ser tkompli tgħin l-iskwadra marittima sabiex tissorvelja l-fruntieri Maltin. Illum kelli l-opportunità li attendi għal din iċ-ċerimonja fejn ħabbarna investiment ieħor ta' 6.5 miljun euro għal Forzi Armati ta' Malta b'investiment fil-Maritime Squadron Crew u allura fil-lanċa illi sar xogħol kbir fuqha fix-xhur li għaddew. Tul dawn l-aħħar 12 sena, il-lanċa P61 ntużat kemm il-darba f'numru ta' operazzjonijiet vari li twettqu mill-Forzi Armati ta' Malta. Dan bil-għan li kemm l-ibħra territorjali Maltin kif ukoll il-frontieri ikunu imħarsa. Il-Ministru għall-Internu s-Sigurtà Nazzjonali Michael Farrugia semma kif l-Armata għaddejja bi proċess ta' tiġdid kontinwu fl-apparat. Il-Forzi Armati ta' Malta għaddejjin minn upgrade kontinwu tal-equipment tagħhom apparti li ħajkun qiegħed jinxtara apparat ġdid biex inkomplu nsaħħu il-sigurtà ta' pajjiżna. Preżentament il-Forzi Armati ta' Malta qed iħaddmu mal-55 miljun euro ta' fondi li qed jgħinu sabiex jipproteġu lil Malta minn kull qatt possibbli, inkluż fruntieri tal-art u tal-baħar.